Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għamel l-ikbar difiża għal Tonio Fenech minn meta ħareġ il-każ Falcon Funds, każ li qed ikun investigat mill-Pulizija Żvediża. Busuttil għamilha ċara li minkejja li l-Awtorità tal-Pensjonijiet fl-Iżvezja ħadet passi serji kontra l-fond ta' Tonio Fenech u l-każ għadda għand il-Pulizija u kuntent b'dak li qal id-deputat tiegħu. Għandek deputat li qed jiġi investigat mod kriminali mill-Pulizija Żvediża. Il-bierħ id-defendejt lil-Beppe Fenech Adami, ser tiddefendi il-Tonio Fenech? Tonio Fenech diġà ddefenda lilu nnifsu fid-dettall, naħseb illi ħadd ma mera dak illi qalu. Fl-aħħar ġimgħat One News kompla jsegwi fid-dettall il-każ Falcon Funds fejn fost l-aħħar żviluppi kien hemm ukoll kumment għall-Ministru għall-Konsumatur fl-Iżvezja li qal li huwa mħasseb bil-każ u li saħansitra fl-Iżvezja qed jaħsbu għal liġijiet ġodda. Dan minħabba l-mod kif eluf ta' pensjonanti spiċċaw ingidmu f'dak li qed ikun deskritt bħala każ ta' frodi. Fil-waqt li l-kulħadd tal-ħadd li għadda ippubblikat ukoll dokumenti li tefgħu dawl dwar kif Tonio Fenech seta' ma qalx il-verità meta intervistat minn ġurnalisti Żvediżi, però dan kollu Busuttil jażel li jinjorah. Dak li qalu huwa fatwali u jiena m'għandi xejn xi nżid għaliex dak li qal Tonio Fenech huwa fatwali. Busuttil qal dan jumejn wara li l-ġurnalista Żvediża kienet kwotata tajt li l-eks Ministru aħjar jibda jkun ċar.